Ir-riforma dwar il-liċenzjar tal-bennejja li tinsab għal konsultazzjoni pubblika se ġib serjetà u dixxilpina. Dan intqal mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela waqt intervista fuq One Radio. Il-Prim Ministru qal li din ir-riforma tmur pari passu ma' riforma fil-liġi tal-kuntratturi li għall-ewwel darba tiffissa l-obbligu ta' liċenzja tal-kuntratturi flimkien ma' numru ta' obbligi li ma kinux jeżistu qabel. Ħaddim Malti llum ta' talent li għandu liċenzja ta' bennej li jimxi skont l-arti u skont is-sena. Tal-qafas ta' liċenzji nemmen li għandu xieħu pjaċir bieħ u tgħidla li xieħu pjaċir bieħ għax jifret id-dilettant minn minnu serju. U b'dilettant infisser dawk li għalihom ir-regolamenti ma jfissru xejn, li għalihom l-importanti li jaħdmu irrispettivament mill-kif jaħdmu mis-sogru li jagħmlu lil ħadd ieħor l-importanti li qalaw il-profit li rridu jagħmlu. U dik hija xi ħaġa li ma rridux, aħna rridu industrija li tagħmel il-profit deċenti tagħha b'mod onest imma li mbagħad ukoll li tirrispetta l-ħtiġijiet tat-terzi. Dr. Bela sostna fuq lan ewlieni ta' din ir-riforma. Lan ewlieni jibqa' l-kwistjoni taż-żamma tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol, is-saħħa tal-ħaddiema ta' daw kollha li qed jimplementaw u jaħdmu fuq dan il-proġett u l-ġirien. Kwistjoni tal-ġirien, ġifieri health and safety tal-ħaddiema u l-protezzjoni tal-ġirien u tnaqqis tal-inkonvenjent. F'din l-intervista, il-Prim Ministru qal li b'dawn ir-riformi fis-settur tal-kostruzzjoni, il-Gvern se jkun qed jimbotta favur il-kwalità iktar milli il-kwantità. Li jkollna inqas pressjoni infrastrutturali ma' b'mod ġenerali fuq il-pajjiż, pagi u kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar fosthom il-kundizzjonijiet tax-xogħol li jitkellmu dwar is-saħħa u s-sigurtà u l-ħiliet u opportunitajiet aqwa għal kulħadd.